Tlet persuni żagħżugħ Malti u żewġ Tqallin kienu arrestati mill-Pulizija mill-iskwadra ta' kontra droga wara dik li qed tkun meqjusa bħala l-akbar qabda ta' droga kannabis din is-sena. Is-sejba saret il-ħamis war nofsinhar f'żewġ vannijiet li twaqfu mill-Pulizija f'Ħalluqa u f'Taqali. Il-Pulizija kienu ilhom isegwu żewġ vetturi għal tul ta' ħin u appena twaqfu instab li fihom kien hemm 200 kilogramma raża u ħaxixa tal-kannabis f'kaxxi li kienu mimlijin bettieħ u dullieħ. L-arrestati huma żagħżugħ Malti ta' 28 sena minn San Ġwan u żewġ Tqallin ta' 30 u 31 sena. Huma kienu għadhom kif waslu Malta minn Sqallija bil-vannijiet instaqu f'direzzjonijiet separati. Segwiti mill-Pulizija, wieħed mill-vannijiet twaqqaf Ħalluqa fil-waqt li ieħor twaqqaf Taqali. It-tfittxija waslet biex qalb il-kaxxi mimlijien bid-dullieħ instabet 100 kilogramma raża tal-kannabis fil-waqt li fil-kaxxi bil-bettieħ instabet 100 kilogramma ħaxixa tal-kannabis. It-tlet persuni arrestati li qed jinżammu fil-kwartieri ġenerali tal-Pulizija għal aktar interrogazzjonijiet mistennija jitresqu l-qorti fis-sigħat li ġejjin. Dwar is-sejba infetħet inkjesta mmexxija mill-Maġistrat Xarmin Galja.